Numru ta' għalliema għaddejjin b'taħriġ bilan li jkunu mħejja sew għal meta f'Ottubru li ġej jibdew jużaw it-tablets fil-klassi. Dan it-taħriġ qed ikun organizzat mid-Dipartiment tal-e-Learning u għat-tieni sessjoni tat-taħriġ kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo. Li ddaħħal it-tablets mhux sempliċement li ddaħħal tablet u tagħtih, trid tara kif se jintuża l-skop edukattiv. U biex jintuża l-skop edukattiv irid ikollok għalliema li jħossuhom komdi u familjari miegħu kif jużaw. Niftakru li aħna l-adulti mhux bħat-tfal, mhux l-ewwel darba li nsibuha aktar diffiċli. Biex imbagħad tiżgura li kemm it-tfal u kemm l-għalliema qed jużaw it-tablets għal skop edukattiv. B'kollox huma 33 l-għalliema li se jieħdu sehem fil-proġett pilota. Proġett li għandu lan li naqqas kull tip ta' illitterizmu sa minn meta l-istudenti jkunu żgħar. Dan il-proġett pilota se jkun mifrux fi 13 il-klassi tal-istat u 6 klassijiet minn skejjel tal-Knisja u indipendenti. Din l-ewwel fażi tal-proġett pilota se tintemm f'Settembru u mix-xahar ta' wara jibdew jitqasmu t-tablets lill-istudenti fil-klassijiet magħżula. It-tablets jibqgħu għand l-istudenti sa Marzu tas-sena d-dieħla meta jkunu ritornati lura għand il-fornituri. Minn hemm jitfassal l-istudju prinċipali biex il-programm tat-tablets fl-iskejjel jinfresh aktar.